Nsellem il-kulħadd u nista' ngħidilkom mill-bidunet li ma nistax nfissrilkom x'sens ta' ferħ għandi li qiegħda fostkom. Sens ta' ferħ li ġej mill-fatt li tħares li dan grupp mill-isbaħ ta' żgħażagħ u tfal flimkien mill-ewwel tħoss li hawnhekk f'dal-post qed isir ħafna ġid. Nisma' lill-group leader jitkellem fuq l-ammont ta' volontira li qegħdin jaħdmu għatih biex jagħmlu dan ix-xogħol siwi ma' tfal u żgħażagħ. Dak jagħtini sens ta' ferħ lanqas nista' nfissru bil-kliem. Imma mbagħad is-sens ta' ferħ ukoll huwa marbut mal-fatt li meta għandek għaqda li tkun għalqet 100 sena. Dan ifisser li din hija għaqda li l-eruq tagħha saru fondi ħafna fil-komunitajiet tal-Kottonera. U allura dan ukoll irid iferraħna għax dan ifisser li matul din 100 sena min jaf kemm il-100 tifel u tifla għaddew minn dan il-ħabb għax jiena ngħidlu ħabb ta' tagħlim informali biex jingħataw l-abbiltajiet soċjali u ħiliet oħrajn ħalli meta forsi ħallew ukoll dan il-ħabb ta' tagħlim informali daħlu fil-komunità tagħhom bħala rġiel u nisa ta' sustanza biex jagħmlu d-differenza. U naħseb li jekk ikolli niddiskrivi l-Scouts jiena irrid niddiskrivihom bħala l-moviment tas-sustanza tal-pedament li fuqhom jistrieħu l-komunitajiet tagħna. L-Scout leader kien qed jitkellem fuq il-passat, li ċċelebrajtu ħafna l-passat, il-mumenti sbieħ, passat font twil 100 sena mhumiex sena imma huma ħafna u wkoll il-preżent. U jiena xtaqt nitkellem ftit ukoll fuq il-futur tal-Scouts pajjiżna. Semmejt ukoll x'qalu il-Movement Internazzjonali to create a better world, mhux veru. Jekk qed ngħid eżatt. U naħseb li dan huwa l-futur tal-Scout Movement f'pajjiżna li rridu naħdmu biex nibnu dinja aħjar. U mhux qed inkunu ambizzjużi. Maħniex ambizzjużi meta ngħidu li rridu naħdmu biex nibnu dinja aħjar. Għax id-dinja hija magħmula minn pajjiżi differenti u li kull wieħed u waħda minna rridu nikkontribwixxu għal dinja sħiħa. U rridu nibdew minna stess, minn pajjiżna biex ninaqdu ma' pajjiżi oħrajn. U jekk hemm valuri li dejjem ħadnu l-Scouts, dak tar-rispett naħseb l-ewwel wieħed, dak tas-solidarjetà, dak tal-ħbiberija, dak tal-inklużjoni, dawn jorbtu mill-iktar mod intrinsiku ma' dak li l-ġnus Magħquda fl-2015 permezz tal-mexxejja tad-dinja meta ddeċidew li jagħmlu aġenda bil-għan li jagħmlu d-dinja aħjar, Aġenda 2030 bil-miri għall-iżvilupp sostenibbli. Li huma msejsa dawn il-miri propju fuq dawn il-valuri, propju fuq dal-litos li dejjem mexxa lill-moviment tal-Scouts f'pajjiżna u fid-dinja. U allura jiena inħoss li l-futur tal-Scouts irid ikun marbut mal-miri għall-iżvilupp sostenibbli. Il-parteċipazzjoni, il-kontribut li l-Scouts, it-tfal u żgħażagħ li jitrawmu fuq l-ħtieġa li jkunu solidari, li jirrispettaw, li jagħtu d-dinjità, li jkunu inklusivi.
dak huwa l-qofol li fuqu jekk irridu dinja li tkun li kollha li tħaddan il-paċi, li tħaddan il-prosperità li fuqu trid tinbena. U allura aħna li aħna parti mid-dinja hekk ukoll irridu naħdmu biex f'pajjiżna ikollna s-solidarjetà, ikollna r-rispett lejn xulxin, ikollna d-dinjetà, ikollna tassew soċjetà li tkun inklusiva, li tkun ġusta, li tkun ugwali. U jiena ndur fuqkom eżis tfal u żgħażagħ. Intkom li għażiltu dal-moviment tal-Scouts, probabbilment gwidati wkoll mill-ġenituri tagħkom, irrid nifirħilkom. Għaliex fuqkom irridu nkomplu nibnu Malta tagħna. Intkom tridu tiggwidawna, tridu tiggwidaw il-komunitajiet tagħkom, il-komunitajiet fejn tgħixu, billi tħarsu l-qudiem u ma tħossukom qatt li qed tkunu ambizzjużi meta tgħidu li tridu taħdmu biex tagħmlu dinja aħjar, għax Malta tagħna hija parti minn din id-dinja. U rridu nibdew minn x'imkien, u rridu nibdew minn Malta tagħna. Jiena kemm xi ħaġa oħra li taffaxxinani dwar l-Scouts hija s-sens ta' parteċipazzjoni tagħkom eżis tfal. Li tipparteċipaw, li joħolqulkom opportunitajiet ta' spazji li huma sejf fejn intkom tħossukom liberi u ħilsa li tistgħu titkellmu bl-aktar mod frank. Xi ħaġa li fuq rridu nkomplu nibnu f'pajjiżna. U forsi hawnhekk f'dal-mument meta għaddejjin ukoll minn kampanja elettorali f'dan il-pajjiż, nista' nieħu l-opportunità u nappella lill politiċi tagħna biex it-tfal ma jiġux użati fil-komunikazzjoni tal-messaġġ politiku. Dal-aħħar ġimgħat il-Kunsill tat-Tfal u l-Kunsill taż-Żgħażagħ fih dan il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà kienu qegħdin jiddiskutu dan il-fatt. U qalulna hekk, u se nikkwota eżatt. Qalulna hekk fil-konfront tal-użu tat-tfal fil-komunikazzjoni tal-messaġġ politiku. Qalulna tużawx wiċċna, tużawx wiċċna, użaw moħħna. Jekk tridu wiċċna, ħudu moħħna, isimgħu leħinna u x'għandna xi ngħidu. Użawna mingħajr qed tużawniex mingħajr ma tħalluna ngħidu tagħna. U hawnhekk allura jien nappella. U nappella lill-kbar tal-Scout Movement biex tkomplu tgħinu ħalli l-tfal tagħna nrawmuhom u nagħlmuhom x'inhuma d-drittijiet tagħhom u x'inhuma r-responsabbiltajiet tagħhom. Ħalli permezz tagħhom nedukaw ukoll il-familji tagħna, il-komunitajiet tagħna u l-awtoritajiet tagħna. L-tfal għandhom dritt jinstemu huma drittijiet umani, hija parti mill-konvenzjoni intrinsika tal-ġus Magħquda dwar id-drittijiet tat-tfal fejn it-tfal għandhom ikunu konsultati u mhux użati. Jiena nawgura lil dan il-moviment mit-sena oħra ta' ħidma sfiqa, mit-sena oħra ta' ħidma biex pajjiżna l-komunitajiet tagħna jkomplu jissaħħu f'żgħażagħ li jkunu attivisti tal-paċi, li jkunu attivisti tal-bidliet li jkollna bżonn minn żmien għal żmien, li jkunu attivisti tas-sewwa, ħalli għadek Alla jrid ikollna tas-sew mexxejja ta' pajjiżna, aħna meta mbagħad nirtiraw ikollna mexxejja ta' pajjiżna li jkunu mexxejja responsabbli li jassiguraw li pajjiżna jibqa' jgħix fil-paċi u jibqa' jgħix fil-prosperità. Nawguralkom minn qalbi, inħossni tas-sew gburija bikom u nixtieqilkom kull suċċess fil-ħidma kbira li qed twettqu b'risq it-tfal u żgħażagħ f'pajjiżna. Grazzi. Grazie, eccellenza, vera